Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grek sellem il-memorja ta' Karin Grek li hija wkoll kuġina tiegħu feluq it-43 anniversarju mill-qtil tagħha u qal il-qtil ta' Karin Grek jibqa' teba' fuq l-istorja politika ta' pajjiżna u ġerħa fuq il-familja. Bernard Grek qal li hu jittama li l-verità kollha dwar dan id-delitt tkun magħrufa u jasal dak il-jum meta jissolva il-każ ta' Karin Grek. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tenna li ħadd m'għandu jinqatel minħabba l-politika ikunu xi jkunu ċirkostanzi dan għaliex kull ħajja hija prezzjuża u għana nissiltu għalija dejjem. Bernard Grek appella biex il-Kummissarju tal-Pulizija minkejja li għadda żmien jagħmel dak kollu possibbli biex isolvi anki dawn id-delitti politiċi u għatenna li se jibqa' determinat li jkompli jistinka biex titnadda fil-politika Maltija u biex il-politika tkun ta' bilħaq għodda ta' kif jista' jinħoloq il-ġid u jitqassam mod ġust fost il-poplu Malti.